L-għada li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ħarab mill-offerta tal-Prim Ministru li jinnomina ex-ġudikant tal-fiduċja tiegħu biex imexxi inkjesta indipendenti dwar il-każ nhar l-Erbgħa, kelliema tal-Partit Nazzjonalista baqgħu jagħmlu iktar allegazzjonijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech Adami u l-kellim tal-Intern għall-Partit Nazzjonalista tal-Partit naqsu milli jgħidu x'jagħmlu jekk jirriżulta l-allegazzjonijiet tagħhom mhumiex veru. Ma se jkun il-pass li jmiss jekk jinstab li Manuel Mallia ma nieħdu l-passi li hemm bżonn meta jidrilna. X'passi tista' tgħidilna? Minix jagħwed hawnhekk biex ngħidlek x'inhuma l-passi li aħna ħanieħdu meta fil-mument opportun għandna ngħiduhom. Next. Matul din il-konferenza tal-aħbarijiet saqsejna l-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenech Adami dwar Żeppi l-Ħafi, kriminal magħruf li kien iservi ta' security għal missieru Beppe Fenech Adami. Tlabni jgħid kif iħares lejn dan fid-dawl tal-ħafna diskorsi li qed jagħmel. Fenech Adami ddifenda l-preżenza tal-Ħafi billi qal li ma kienx security officer. Missieri qatt ma kellu persuna li kienet security officer miegħu magħżula biex tkun il-persuna security miegħu. Meta kien Prim Ministru Beppe Fenech Adami kien qal li Żeppi l-Ħafi kellu kwalitajiet tajbin u inqas tajbin. Mistoqsi dwar dan Fenech Adami għalinna biss hekk. Qed nitkellmu fuq dak il-każ nitkellmu mumenti ma nafx huwa suġġett ta' din il-press conference. Tista' tuġibni imma dwar dan il-każ ta' Żeppi l-Ħafi. Next.